Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien meta semma l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warah bil-mixi mill-bliet. Xi niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejn ilhom il-morda tagħhom. X'insar fil-għaxija d-disċipli tiegħu resqu lejhu qalulu dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru xi jieklu. Imma Ġesu qalilhom m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom xi jieklu. Huma qalulu hawn m'għandniex li f'5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qeda fuq il-ħaxix ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, refajnieh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tohom lid-dixxipli u d-dixxipli nowluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba u ġabru l-bċejjex li kien fadal u mlew bihom 12 qoffa u kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu barra n-nisa u tfal. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għatuhom intom xi jieklu. Dan kien il-kliem li Ġesu qal lid-dixxipli u nista' nimmaġina jien x'għadda minn moħħhom. Dad-dixxipli kienu raw din il-folla nies. Kien qed isir il-ħin. Kien post imwarrab u allura il-Ġesu qalulu ta' min jitilqu jmorru fl-irħula ħajjixtru xi jieklu. Kienu preokkupati meta raw dik il-folla ta' nies. U Ġesu ħareġ b'waħda tajba. Qalilhom m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom xi jieklu. Jiena naħseb li dawn bdew jgħidu dan bis-serjetà. Dan jaf x'qed jgħid. 5 ħobżiet u 2 ħutiet li kellhom qastit merba min-nies seb wara dawk l-eluf. Imma nixtieq li ninnotaw ftit x'għamel Ġesu, kif għamel dan il-miraklu kbir Ġesu. Ġesu ried li jagħtuh il-ftit li kellhom u li kienu lesti biex joffruh 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Seta' qalilhom żommuhom. Issa naħseb jien għax dawna x'inhuma 5 ħobżiet u 2 ħutiet għal dan nies kollha. Żommuhom u issa nieħu ħsieb jien. Imma m'għamilx hekk. Ħa il-ftit, apprezza il-ftit li kellhom, ma warrabx il-ftit tagħhom. U ħadu talab bierek u qassam imbattom lid-dixxipli biex jaqsmuhom lin-nies u mhux biss kien hemm biżżejjed għal kulħadd, imma kien hemm iżżejjed ukoll. Kien fadal ħafna wkoll. Dikinhar id-dixxipli talmu ħafna affarijiet, imma 2 affarijiet importanti ħafna. Raw il-Ġesu u fih setgħu jaraw il-qawwa illi kellu li joħloq imma anke l-ġenerożità kbira. Ma mbagħad żgur li baqa' anke f'moħħhom u f'qalbhom speċjalment dawn iż-2 affarijiet. L-ewwel nett il-fiduċja kbira fih. Li hu jista' jagħmel xi ħaġa u jagħmel xi ħaġa kbira. Imma wkoll il-fiduċja fihom infushom. Illa li Ġesu rried li jagħtuh il-ftit li kellhom. U minnu jagħmel imbagħad xi ħaġa kbira u sabiħa u ġeneruża għal ħafna. U għalhekk talmu
kemm hija importanti l-fiduċja fih imma wkoll fihom infushom li u jrid is-sem tagħhom. Fil-fatt, dak li qal Ġesu fil-bidu għamluh id-dixxipli għax fil-bidu qalilhom għatuhom intom x'jieklu. U spiċċaw biex huma nowlulhom dak il-ħobs li kien frott tal-barka u tal-ġenerożità ta' Ġesu u nowluhom huma lin-nies il-ħobżiet u l-ħutiet li kell. U spiċċaw biex huma verament taw in-nies x'jieklu. U dan huwa messaġġ importanti ħafna anki għalina l-ħajja tagħna. Il għaliex Ġesu jrid li jkollna aħna fiduċja sħiħa fih li għandu l-qawwa li jibdel sitwazzjoni diffiċli ta' dlam u jibdilha jittrasformha, imma wkoll fiduċja fina nfusna li nagħmlu dak li għandna nagħmlu nagħtu s-sem tagħna, anki jekk jidher dajjef jew il-forzi huma żgħar jew nistgħu nagħmlu ftit. Kultant jiġrilna hekk fil-ħajja tagħna li quddiem is-sitwazzjonijiet li nkunu fihom qisna għandna 5 ħobżiet u 2 ħutiet biex nitimgħu l-eluf ta' nies. Inħossuna dgħajfa. Il-forzi tagħna u anki dak li nistgħu nagħmlu huwa ftit ħdejn il-bżonnijiet kbar. Nistgħu nħossuna hekk fil-familja, fuq ix-xogħol, nistgħu nħossuna hekk anki qed ngħinu lin-nies fil-bżonn u naraw tant nies li jeħtieġu l-għajnuna u li nistgħu nagħmlu huwa verament ftit. Alla jrid dak il-ftit tagħna biex nippreżentawlu minnu u jagħmel xi ħaġa sabiħa u taġid għal ħafna. Nitolbuh illum f'din il-quddiesa biex jagħtina din il-grazzja, nitolbuh biex aħna dejjem nippreżentawlu l-isforzi tagħna, anki dgħajfa tagħna, dak il-ftit li nistgħu nagħmlu, nippreżentawlu b'din il-fiduċja li hu jibdlu bil-qawwa tiegħu f'xi ħaġa sabiħa u taġid tal-ħafna, mod li dak li mbagħad aħna ngħaddu lin-nies ikun frott tal-barka u tal-ġenerożità ta' Alla.